Fl-eluq tal-Konvenzjoni Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg għalli se jaħdem biex il-Partit Nazzjonalista jkun maqut u jkun partit tan-nazzjon. Għalli dan hu l-mument tal-Malta u għawdex għal-Partit Nazzjonalista u għal kull min irid jissieħeb miegħu. Għalli mhux jgħid hekk minħabba li l-Partit Nazzjonalista ilu 12 sena fl-oppożizzjoni, imma minħabba li l-poplu qaċċan għal-partit maqut li jkun ta' gvern alternattiv. Il-kap Nazzjonalista wiegħed li se jaħdem spalla ma' Adrian Delija u mal-grupp parlamentari kollu. Għalli l-Partit Laburista jrid jifret li l-Partit Nazzjonalista u għalli l-ikbar biża tal-Partit Laburista ili jingħaqad il-Partit Nazzjonalista. Komplejajt li għalhekk il-Prim Ministru Roberta Bela jaf iħabbar elezzjoni bikrija minħabba li jibża li jsib Partit Nazzjonalista maqut. Dr. Borg għalli d-deċiżjoni li kontessa l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista ma kienieċ faċli u għalli l-eħfef ħaġa kienet tkun kieku ħalla din id-deċiżjoni għal żmien ieħor imma għalli rrid jagħti lil partitarji partit maqut u b'saħħtu. U għawiet li se jibni partit inklusiv li jiftaħ il-bibien beraħ għal kull minuta rida tajba. Għalli għadda żmien tal-aħna u l-huma u għalhekk għalli wasal iż-żmien li l-Partit Nazzjonalista jikteb l-istorja tal-pajjiż. Dr. Borg għalli daħal għal-kariga ta' kap biex il-pajjiż ikollu l-Prim Ministru tal-futur. Fit-tmiem id-diskors tiegħu fil-Konvenzjoni Ġenerali, Alex Borg għalli se jkun fost in-nies fit-toroq u n-negozji biex jisma' lill-poplu. Intant, iktar kmieni il-ħadd filgħodu, Alex Borg kien intervistat fuq Net Television u rringrazzja lil kapu xenti Bernard Grech lil partitarji li qal qajmu entużjażmu f'kampanja mill-isbaħ. Dr. Borg qal li matul il-kampanja ltaqa' ma' laburisti ġenwini imweġġajn mill-gvern u lesti jagħtu ċans li Partit Nazzjonalista u wkoll ma' nazzjonalisti li ma kinux qed jivvutaw u issa jersqu lejn il-Partit Nazzjonalista. Dr. Borg skuża ruħu mal-poplu u mal-ġurnalisti li l-proċess tal-att tal-voti is-sibt dam ħafna imma qal li b'distakk minimu wieħed jifhem li l-proċess jittawwal naqra iktar. Il-Kap Nazzjonalista qal li mal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista se jaħdem għall-għaqda tal-partit, semma ristrutturar fl-istrutturi tal-partit u wkoll il-media link li qal li jrid jagħtiha appoġġ biex il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista jasal. Dr. Borg qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun l-ewwel partit politiku li jkollu l-ewwel podcast tiegħu. Dwar iż-żgħażagħ, Dr. Borg qal li l-Partit Nazzjonalista rid jerġa' jipproġetta lilu nnifsu bħala id-dar naturali tagħhom. Semma l-bżonn tal-akkomodazzjoni affordabbli u l-ambjent li qal huma kwistjonijiet li ż-żgħażagħ huma qrib tagħhom. Tkellem ukoll dwar il-pensjonanti u qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jindirizza l-anomalija tal-pensjonijiet ta' dawk li twildu qabel l-1962. Alex Borg qal li fil-ġranet li ġejjin se jaħtar il-campaign manager tal-Partit Nazzjonalista u se jagħmel crowdfunding biex il-Partit Nazzjonalista jkollu kampanja elettorali li tikkonvinċi lin-nies. Dr. Borg qal li se jaħdem biex il-progress ikun sostenibbli u dan billi l-Partit Nazzjonalista joffri viżjoni ekonomika b'saħħitha. Illum iktar ma qatt qabel ninduna